L-avukat Edward De Bono il-ħamis kienet jiġi intervistat fuq Net Live għajjem aktar dubji dwar l-arrest ta' Jorgen Fenech u staqsa jekk ix-minna ix-xnija li Jorgen Fenech telaq mill-marina ta' Portomaso mingħajr problema ta' xejn qabel ġie interċettat aktar il-barra. Jiena id-diċerija li hawn qed għaddur illi kien ġurnalista li ċempel il-AFM u l-Pulizija. U saqsa kif jista' jkun Jorgen Fenech tħalla kważi jaħrab minn Malta kif tixed b'mod ċar informazzjoni minn sistemi li jintraċċaw il-movimenti tal-opri tal-baħar. Jiena li nħossha stramba ħafna kif persuna suspettata bħal Jorgen Fenech fil-5 ta' filgħodu mar fuq il-jott tiegħu Portomaso u se jaħrab minn Malta, mela l-Pulizija ma kinux qed jagħmlu s-sorveljanza tiegħu wara l-bib ta' daru. Da kif ħalloh kważi jaħrab minn pajjiżna. Huwa qal li min is-soltu jkun sorveljat ikollu l-pulizija wara daru u mhux jitħalla jitlaq bil-jott. Għalfejn ġara dan kollu? Għax jiena nippretendi minnu sorveljat ikun hemm pulizija wara biebu. Huwa saqsa wkoll għaliex il-Kummissarju għadu ma ħabbarx konferenza stampa u għaliex qed inkunu nafu d-dettalji mill-Prim Ministru. Il-Kummissarju tal-Pulizija ma jagħmilx scene of the crime conference li jagħmlu s-soltu jgħidu lill-ġurnalisti u jinformawhom x'qed isir. Aħna għandna nkunu nafu dan mill-Prim Ministru. Mela l-Prim Ministru huwa investigatur. Il-jott ta' Jorgen Fenech inqabad il-barra minn Pembroke f'dak li qed ikun ikkonsidrat bħala tentattiv ta' ħarba minn Malta u kien ġie interċettat mill-Forzi Armati ta' Malta. Il-kumpanija ta' Jorgen Fenech 17 Black ilha fl-aħbarijiet tal-aħħar snin wara li sar magħruf li minn din il-kumpanija bbażata f'Dubai kienu se jsiru trasferimenti ta' miljuni ta' euro lejn żewġ kumpaniji fil-Panama, Tilgate u Hernville li huma ta' Conrad Mizzi u Keith Schembri. Preżentament l-istess Fenech jinsab taħt arrest dan għaliex bit-tieni arrest tiegħu skatta perjodu ieħor ta' 48 siegħa li matulhom jista' jinżamm arrestat u interrogat.